Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ kelinu żammit. Ejjew narfu l-nuqqasijiet tagħna u fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla lejna, nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tagħżel il-ħwejjeġ dgħajfa tad-dinja biex tħawwat lill-qawwija. Fil-ħniena tiegħek għatina li nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi fuq l-eżempju ta' Sant'Agnese, martri tiegħek, li llum niċċelebraw id-daħla tagħha fis-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lill-Lud, Ħuti, fis-santwarju kien hemm tinda dik ta' quddiem li fiha kien hemm il-kandelabru u l-mejda bil-ħobs tal-preżenza quddiem il-mulej. Din it-tinda kienet tissejjaħ il-post qaddis. Imbagħad wara t-tieni velu kien hemm tinda oħra li kienet tissejjaħ il-post il-qaddis. Imma Kristu ġie bħala l-qassis il-kbir tal-ġid li diġà ġie u daħal minn tinda aqwa u aktar perfetta li mhijiex maħduma bl-idejn il-bnedmin, jiġifieri mhijiex ħolqien ta' din l-art. U daħal darba għal dejjem fis-santwarju, mhux bis-saħħa tad-demm tal-mos u tal-oġġiela, imma bis-saħħa ta' demmu stess, u hekk kiseb fidwa għal dejjem. Jekk id-demm tal-mos u tal-gniedes u l-irmiet tal-oġla mraxxax fuq dawk li huma mnitsa jista' jqaddishom billi jagħtihom l-indafa tal-ġisem, kemm aktar id-demm ta' Kristu li bl-Ispirtu ta' dejjem offra lilu nnifsu vittma safja lill-Alla jista' jngħadda fil-kuxjenza tagħkom mill-emil mejjed biex taqdu lill-Alla ħaj. Il-kelma tal-mulej. Tela Alla bajat ta' ferħ. Popli kollha ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla għax il-mulej il-għoliju tal-biża, sultan kbir fuq l-art kollha. Tela Alla bajat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi, għannu lill-Alla, għannu lis-sultan tagħna, għannu. Tela Alla bajat ta' ferħ. Għax Alla is-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa, isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron nimqaddes tiegħu. Iftħilna qalbna mulej biex nifhmu dak li jgħid ibnek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu mar id-dar u l-kotra reġgħet inġemet hekk li lanqas biss setgħu jieklu. Rabatu malli semgħu ħarġu biex iżommuh għax qalu li tilef moħħu. Il-kelma tal-mulej. Evanġelu tal-lum huwa vers wieħed jew aħjar żewġ versi qosra ferm.
L-ewwel vers jgħidilna kif in-nies tfittex lil Ġesu. It-tieni vers jgħidilna li dawk li kienu rabatu bdew jagħmlu l-kontra dak tilef moħħu. U forsi din eżies tista' tiġri lilna wkoll. L-ewwel qabel kollox tajjeb li nistaqsu lilna nfusna u nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza. Jien lil Ġesu għaliex infittxu? Jew qiegħed infittxu bis-serjetà? Infittxu sabiex ifejjaq lej jew jagħmel xi miraklu? Nistennew l-affarijiet straordinarji? Jew infittxu fl-ordinarjetà tal-ħajja ta' kuljum? Hawnhekk in-nies tfittex lil Ġesu għax hija ċana li tisma' l-kelma tiegħu. Rabatu il-kelma ta' Ġesu iwarbuha. Tilef moħħu biex hekk ikollhom skuża biex ma jemmnux kliemu. U forsi dan qiegħed jiġri lilna wkoll eżies. Kull meta aħna il-kelma tal-mulej nisemgħuha minn widna u nħalluha toħroġ minn oħra mingħajr ma nħalluha tinżel f'qalbna. Il-kelma tal-mulej trid tinżel f'qalbna biex tibdilna. Dan huwa l-miraklu eżies, il-miraklu li jiena u int nibdlu ħajjitna u nagħtu aktar widen għall preżenza ta' Alla. Inħallu il-kelma talla tmexxina. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja. Qegħdin hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino. Min hi Marija? Ma ninsewx dawk il-kelmiet li Ġesu meta dik il-mara tmur tfaħħar lill-ommu u tgħidlu imbierek il-ġuf li ġarrek u s-sider li rdajt. Ġesu jgħidilha imberkin huma dawk li jisemgħu il-kelma u jgħixuha. F'kelma waħda Ġesu qed jgħidilha ommi hija kbira mhux tant għax rabbietni, imma l-akbar ġieħ li nistgħu nagħtu lil Marija hu għaliex hija għexet il-kelma, semet il-kelma, ħarsita u għexita. Jalla aħna wkoll il-kliem tal-mulej Ġesu qegħdin f'din is-sena tal-pastorali dedikata lill-kelma ta' Alla. Propju għada mad-dinja kollha jiġi ċċelebrat il-jum il-ħadd tal-kelma. Ejjew eżies li din il-kelma nqisuha tassew bħala kelma ta' Alla. Għax ħafna drabi aħna nittrattaw magħha isa kelma ta' xi bniedem. U forsi għar minn ta' bniedem għax lanqas biss nagħtu widen għalija. Jekk tisimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Kristu kien sinjal li jmerruh, nitolbu bil-fiduċja lil Alla l-Missier biex bla biża' aħna nagħtu xhieda tal-fidi tagħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu u ngħidu flimkien qawwina mulej bl-Ispirtu Qaddiż tiegħek. Qawwina mulej bl-Ispirtu Qaddiż tiegħek. Kun mulej mal-Knisja tiegħek fil-missjoni profetika tagħha. Jew issejjaħ lill-bnedmin lejk u tħeġġiġhom jabbandunaw il-valuri imqarqa tad-dinja. Nitolbu qawwina mulej bl-Ispirtu Qaddiż tiegħek. Qawwi mulej lilna lkoll biex narfu nikbru fir-rieda tagħna li nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħek. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna l-insara li huma l-martri ta' żminijietna
biex ix-xhieda tagħhom bid-demm tagħhom ikun żarrija tas-sew għal fidwa tal-kull bniedem nitolbu. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, birek mulej qaddes il-familji tagħna. Għamel li jkunu familji fejn fihom tinstema' u tiġi mgħixa il-kelma tiegħek. Nitolbu. Inresqulek id-batija ta' ħutna il-morda. Għamel li huma jsibu persuni li juruhom l-imħabba, ifarġuhom u jgħinuhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. U Alla, qudiemek inqedu l-bżonnijiet tal-bnedmin kollha flimkien, għadmel li aħna nibnu soċjetà li tixraq u tħares id-dinjità ta' kull bniedem, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Missier Qaddis l-offerta li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' Santa Agnese u għamel li aħna l-qaddejja tiegħek inkunu qawwija fl-istqarrija u x-xhieda ta' ismek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex Santa Agnese ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma hija tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tar id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi
li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara dik l-aħħar kalċi reġa' raddiq il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wittaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Aħna winġeddu it-tifkira tal-martri tiegħek Santa Agnese, għatina mulej li tmajtna bil-ġisem imqaddes u d-dem mażiż ta' ibnek il-waħdini, inżommu sal-aħħar marbuta dejjem miegħek bl-imħabba u għamel li ngħixu bik u ninġibdu dejjem lejk. Bi Kristus jedna. Idu flimkien tlet Ava Marijiet ekkejjew nitolbuha il-Omna Marija tenna ngħixu il-kelma ta' Alla kif għexita hi. U għalhekk ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.